Il-ktejjeb li jintbagħat fid-djar ta' Ħaddingli għandu riċetti minn 10 pajjiżi differenti li jirrappreżentaw il-kontinenti kollha tad-dinja. Riċetti li minkejja li huma tipiċi ta' pajjiżi ferm il-bogħod minn Malta jistgħu jissajru faċilment f'pajjiżna. Jiena kollox trajt minn Malta, speċi ta' ċerva sebt nixtri, kif diġà qed bajter dax-xewka għandna u Malta. Użajt l-ingredjenti kollha li nsibgħu Malta. Il-pubblikazzjoni ta' dan il-ktieb saret bħala parti minn proġett tal-Kunsill tal-Ewropa li għażel lil Ħaddingli fost 7 lokalitajiet oħra minn pajjiżi differenti. Well, I think for Malta as for other European countries, there is a room for improvement with regards to the issues of integration and multiculturalism. Bħala parti minn dan il-proġett, il-Kunsill Lokali ta' Ħaddingli organizza jumejn seminar għal ġurnalisti li tellaw produzzjonijiet li ser jinġwerew fuq is-sit tal-Kunsill tal-Ewropa. Id-deputat Laburista Owen Bonnici għalli issa li l-Iskola tal-Musulmani m'għadix qed tirċievi fondi u għal-mument tajjeb sabiex il-poplu Malti juri solidarjetà. Il-proġett imsemmi Sparda ser jilħaq l-qofol tiegħu bl-attività Diversity Blend li ser tkun organizzata x-xahar id-dieħel. Fil-ġimgħat li ġejjin, propju fit-2 u fit-3 ta' Deċembru, ser ikollna festival tal-mużika bil-kantanti prinċipali jkunu grupp tribali u Ira Losko. Il-Kunsill Lokali qed jistieden lil dawk il-bands li huma interessati jipparteċipaw f'din l-attività biex iċemblu fuq in-numru tal-Kunsill Lokali jew inkella jibgħatu email.